F'intervista ma' One News il-membru parlamentari Franco De Bono jagħmilha ċara li mhux se jappoġġja lil Lawrence Gonzi fil-budget illi ġej. Minix ħan appoġġjah fil-budget, minix ħan appoġġjah. Għalissa qed nagħmilha ċara li minix żgur minix ħan appoġġjah. De Bono jgħid li Lawrence Gonzi sandu jitlob l-appoġġ tal-kandidati l-ġodda biex jgħaddi l-budget mill-Parlament. Mela issa jiena lil Gonzi ngħidlu lin-nepoti ta' Mikel Gonzi ngħidlu issa jtlijhom jivvutawlek fil-Parlament. Mhux il-dawk qed tagħti każ. Mhux il-dawk li n-nies qed tgħidilhom issa dawk mhux każhom tad-deputati dawk kasarnihom warmajnihom. Franco De Bono jgħid illum il-ġurnata ħarġu fil-beraħ il-kuluri ta' vera ta' Lawrence Gonzi. Da ilu għaddejta, imma jiena rrid nur il-Gonzi il-kuluri vera tiegħu. U rnexxieli. Għax dak kien ikun għaddej minn taħt qabel. Immissa ħareġ fl-open. Issa rnexxieli noħorġu fl-open il-ġurdien dak li kien qed jagħmel minn taħt. Iżid li fl-aħħar xhur bata biss il-pajjiż għaliex il-Prim Ministru baqa' jwebbes rasu. Di ħajbqa' jwebbes rasu ma jimpurtax li jgħadda lil pajjiż minn dal-materju kollu, tort tiegħu ma jipprova jwaħħal f'ħadd, ħajjipprova jwaħħal. Però l-poplu Malti mhux ċuċ. De Bono jitkellem dwar xi jfisser Gonzi PN. Il-motto ta' Gonzi PN hu nasek, nużak u narmik. Il-motto ta' Gonzi PN hu jekk ma taqbilx miegħi inkisrek. Jgħid li Lawrence Gonzi nqata' mir-realtà u għaldaqstant hemm bżonn li l-pajjiż jeħles minnu. Dal-pajjiż għandu l-iktar bżonn urġenti li għandu li jeħles minn Gonzi. L-iktar bżonn urġenti li għandu dal-pajjiż li jeħles minn Gonzi. De Bono jisħaq li fit-test ta' kif jitratta lil min ma jaqbilx miegħu Gonzi iġib zero. It-test ta' kemm persuni demokratika ngħidu l-Prim Ministru mhux kemm joħloq jobs, anke jekk hemmhekk il-figuri imerwomlu, imma kif titratta lil min ma jaqbilx miegħek. U staqsi l-John Dalli, u staqsi nies oħrajn li ma qablux mal-Prim Ministru, u l-Prim Ministru mhux m'għaddix ta' minn dat-test. Mhux m'għandix minn dat-test, ġab zero minn dat-test il-Prim Ministru.